Fl-ħar 24, 24 sija pajizna na reġistra 25 kaz ġdid ta' koronavirus. bil-kazi attivi fil-gżer Maltin tijn u maħam 128 na fil-waqt il-fi u total ta' 26 persuna. Tanħabbar fil paġna tal-Ministeru għas-saxħa fuq Facebook fejnina għat il-lim il kazijiet li tħabru s-sibte. ħaxar kazi kienu raba ta' persuni li t-testijaw pozittif fil jiem preċedenti. zoċ kazji oħrajn min fuq posta x Erba kazji li kienu f dirett ma persuni u kas min attivita soċjali. Bekk, 13 il-kas mit 30 mħabra s-sebtet jitqisu bħala sporadiċi jġifiri ma jafux min fejn ġew infettati. Tan kollu jfisser li l-ammont ta' kazi totali mis-7 ta' marzu lawne tela għal 2013. Net news u l-uniku li li ċifri kolla wara d-deċizjoni li l-immigranti regolari ma jibqawx xikun unkluzi ma ċifri uffiċjali. Minnaħal uħra, il-total ta' personi li fiqu tela għal 1634 fil-waqt li l-ammont ta' fatalitajiet 14. Sadan it-tant fl-aħart minn l amont totali ta' każi ġodda kien 261 fil-waqt li rriżultaw tliet fatalitajiet kawza tal-virus tal-COVID-19. Ankollu, kollu ftit tal-ġimgħa biss wara li pajjiżna kien irnexxielu nexilu minn tiem konsekuttivi mingħajr ma jirreġistra każ pożittiv ġdid. Dak ki il-rizultat kien possibli grazzi għas sagrifiċi tal-frontliners u ċittadini Maltin u Awċin. Għabel, ma deċizjoniet meħuda mil-gvern ta' Robert Abela, meħjusa mill-esperti bħala maġlin u mux fuqtom, waslu sabiex in numri jerġaw jisparaw il-fuq.